Il-kol taf li l-anzjani li żjed li jħossuhom waħedhom fil-għaxijiet, fil-weekends u fil-vaganzi. Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. Bisem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti jew nibdew bil-qudiesa tolbu maħfir lill-Alla għan-noqasijiet kollha tagħna. Ngħidu flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti, jiena dib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil, bil-ħallejt mirieti, tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqassa Marija dejjem Verġini, l-Anġel qaddisin kollha lilkom ħuti, tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U għala tal-eżeġti kull mulaħjar ġej kollu minnek. Nistel lubna li mħabba lejn ismek. U għatina bit-taħriġ il-ġustana timxi l-qoddim. Meċi l-qoddim dak li tajjefina. U tħallisunna bitħabrik tagħna bla jeda. Bibnek Ġesu Kristu signa li juwalla. U miegħek jgħixu jisaltan. Flimkien mal l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Dwar il-ħin u żmien ħuti m'għandix bżonn niktbilkom. Intom tafu sewwa li jum il-mulej jiġi għall-arrieda bħal ħallil bil-lejl. Meta kulħadd jibda jgħid sliem u mistrieħ, dak il-ħin stess bħallu ġieħ fuq mara li tkun waslet għal ħlas tiġi fuqhom għall-arrieda l-erda u ma jeħilsu b'xejn. Ħuti, intom m'intomx fidlam biex jum il-mulej jieħodkom għall-arrieda bħal ħallil. Intom il-koll u liet id-dawl u liet il-jum. Aħna maħniex u liet il-lejl, anqas u liet id-dlam. Għalhekk m'għandniex norqdu bħall-oħrajn iżda nissru u ngħixu bil-qies. Għax Alla ma żilniex għall-għadab, imma biex niksbu s-salvazzjoni permezz ta' Sidna Ġesu Kristu li miet għalina, sabiex sew jekk inkunu nissru u sew jekk inkunu rieqda meta jiġi ngħixu ħaġa waħda miegħu. Għalhekk farġu lil xulxin u ibnu lil xulxin kif qegħdin tagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Flimkien li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi u d-dim min għandi nitwerwer. Flimkien nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nagħmar f'dar il-mulej tul il-jum kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jienu nħares lejn it-tempju tiegħu. Flimkien nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Flimkien nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin.
Profeta kbir qam fostna, Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Għanim l-Evanġelju skont Salluqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu niżel Kafarnawm belt Galilija u f'jum is-Sibt qatt jgħallem in-nies li baqgħu mistaġba bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax id-diskors tiegħu kien ta' wieħed li għandu s-seta'. U kien hemm raġel fis-sinagoga li kellu fih spiritu ta' xitan imniġġes u qabad jgħid bil-ħinoli aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret ġejt biex teqlidna jien naf minn int il-qaddis ta' Alla. Imma Ġesu widbu bisħuħ qallu iskot u oħroġ minnu. Mbagħad l-ispiritu xaħtu fin-nofs u ħareġ minnu bla ma għamillu ebda ħsara. U kulħadd staġeb u bdew jistaqsu wieħed il-ieħor jgħidu dan x'iklimu għax jordna b'seta u l-qawwa l-ispiriti nizza u huma joħorġu. U l-fama tiegħu xteldet ma' kollu kien f'dawk li nħawwi kollha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kanna dal-Vanġelu illi qed ikellimna hawnhekk naraw ix-xitan, illi l-qawwa tax-xitan illi xi kultant forsi taqtalna qalbna. Meta naraw madwarna id-dbatija, il-gwerer, il-ġlied, il-vjolenza, il-ħażen li hawn madwarna, il-ħażen illi kull fejn tħares ħafna postijiet issib il-ħażen. U xi kultant tgħid imma għaliex il-ħażen jirrenija, il-ħażen kważi jibqa' hu illi bil-qawwa kollha tiegħu. U x-xitan forsi wkoll jaqtalna qalbna meta naraw dan il-ħażen ta' madwarna. Imma kif naraw dal-Vanġelu, Alla għandu s-seta fuq kull ħażen. Alla għandu s-seta fuq ix-xitan. Alla għandu s-seta illi jirbaħ il-qawwa tax-xitan. Anki forsi meta din ma narawix, anki forsi meta din naraw il-qawwa tax-xitan dejjem tirrenja. Imma Alla dejjem għandu s-seta fuq il-qawwa tax-xitan. Ix-xitan fl-aħħar mill-aħħar qatt m'għandu l-aħħar kelma. Alla huwa dak li jirbaħ kif naraw fil-Vanġelu mhux hawnhekk imma f'diversi episodji għal Ġesu jirbaħ ix-xitan bil-qawwa tiegħu. U iva wkoll ix-xitan jirbaħ, Alla jirbaħ lix-xitan b'dak kollu illi forsi naraw fil-ħajja tagħna. Ukoll id-dnub personali tagħna kemm il-darba aħna fil-ħajja tagħna, fid-dnub personali tagħna ninnutaw illi immur inqer l-istess dnub. Kemm il-darba mmur inqer l-istess dnubiet. U forsi x-xitan jaqtalek qalbek u jgħidlek għal xejn tmur tqer. Int hekk ħatibqa'. Int ħatibqa' tagħmel dak li nitjien, il-ħażen, il-ħażin li huwa parti mill-ħajja tagħna, d-dnub huwa parti mill-ħajja tagħna sfortunatament. Imma jew qatt ma naqtaw qalbna anke mid-dnub personali tagħna. Qatt ma naqtaw qalbna għax naf li fl-aħħar mill-aħħar Alla jirbaħ anke fuq id-dnub personali tiegħi. Alla jirbaħ fuq il-ħażen fuq id-djufija tiegħi, aħna l-koll dajfin allura faċli naqgħu fid-dnub imma jew qatt ma naqtaw qalbna għax nafu li Alla huwa dejjem rebbieħ. Anke meta forsi nibdew ngħidu imma kemm jiena stess nibda ngħid imma aħna stess nibda ngħidu kemm ħandum naqaf l-istess dnubiet, kemm ħandum nagħmel l-istess ħaġa u kważi iva taqta' qalbek. Imma le, ejjew nittamaw fil-mulej, illi l-mulej dejjem joħroġna rebbieħa fuq kull seta u kull ħakma tax-xitan. Id-dnub m'għandu qatt l-aħħar kelma. Id-dnub huwa dak illi fil-ħajja tagħna ifixkilna, itellifna, imma bil-qawwa tal-mulej aħna nirbħu dan id-dnub biex verament ngħixu l-ħajja kif irid hu. Issa flimkien ngħidu it-talb ta' interċessjoni. Il-kelma ta' Kristu għandha l-qawwa li żżomm bil-ħażin u d-dawl il-bniedem
nitolbu ngħidu għalhekk bil-kelma tiegħek mulej għatina l-ħajja. Bil-kelma tiegħek mulej għatina l-ħajja. Sabiex l-insara ġedu l-weddiet tal-mammudija li ħelsithom mill-qawwa tad-dlam u dawlithom bid-dija tal-Ispiritu Santu. Nitolbu. Bil-kelma tiegħek mulej għatina l-ħajja. Sabiex fid-dinja jkun hemm nies kapaċi jagħtu l-oħrajn is-salinità u l-feraħ tal-ħajja. Nitolbu. Bil-kelma tiegħek mulej għatina l-ħajja. Sabiex min iħossu dajjef u ndeġis quddiem il-ħażen, isib il-kelma tal-mulej il-qawwa li jaħrab u jirbaħ kull fixkil. Nitolbu. Bil-kelma tiegħek mulej għatina l-ħajja. Sabiex aħna ta' kuljum nisimgħu il-kelma ta' Alla immorru nxandruha lill-oħrajn. Nitolbu. Mulej għatina l-ħajja. Jew issek inħallu ftit taskiet kulħadd jagħmel it-talba personali tiegħu f'qalbu. Dan it-talb li hemm f'qalbna u dak li għedna fl-imkien jew resquhom quddiem Omna Marija waqt li l-kol ngħidu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, bil-kinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Buħut tibġi sagrifiċċju tiegħu tagħkom, ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta qaddisa mulej jagħtina dejjem il-barkat u s-salvazzjoni u għamel bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej mis-sil qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullu kien irroddulek ħajr. Għaliex in bibnek kien għażiż bħalma għoġbok toħloq il-bniedem, ekkol fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew soqlok li ħrajaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk, u l-qadisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna l-kom mal-anġel kollha tiegħek, infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajntu kull qudusija. Għaddes għalhekk jitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Meta kien sejjinata biex mira jħibati ħal-ħobs, bladlek il-ħajr, qasam tal-iddixxipi tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-iklaħa l-kalċi, leġerat il-ħajr, tal-iddixxipi tiegħu qal. Ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-dem li xelet għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira l-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana tolbu l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna nisem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi kisa tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wet taqa' fil-mħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-isqof tagħna Charles, mal-isqof Joe li qed jgħinu u mal-isqijiet, l-isqof Anton u l-isqijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna jraqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatina l-kull wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġi San Ġusepp mal-Apostli u mal-qadisi kollha li għexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom ifaħru kull sebħuk. Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mistieri tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa flimkien itolbu t-talbi għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missierna li jinti bismewit, jitqaddes ismek, tiġi saldinatek, ikollu tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbukum mulej minn kull deni, għatina fit-tiba uħdina tiegħek il-paċi biżmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena mill-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħarisna dnubietna. Iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek qatt jaslimu l-għaqda li jint trid fiha. Intejxu s-saltna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla. Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan huwa dak li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jien dak mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Isem ta' Kristu jħallsni għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija
Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Int qawwina mulej bil-ħoss mejda tas-sema. Nitolbuk biex bil-ikla ta' mħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek frutna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibirikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew lil Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le
resqin lejh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna, isma tal-tagħna, ħażenna qafmana. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u li inti jomna għalik isma tal-tagħna. Ġisu twet għalili kun bniedem bħalna. U Ġisu tija fidna b'bitna, ħarista bin-nar tal-infern. Ħuġġena ruħ kollha speċjal minn dawk li għandhom bżonn ta' ħliela tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel mistemna l-batija, Sidna Ġesu Kristu għamil orazzjoni f'tortu Getsemani u għereq l-għaraq tad-dem. Missirna li inti mismewit għaddes ismek tiġi sardinatek, ikollu trittind kif is-semek da fl-ardi. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Monejmija kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Monejmija kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Monejmija kibrik inti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Monejmija kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Monejmija kibrik inti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Monejmija kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Monejmija kibrik inti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Monejmija kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Monejmija kibrik inti fost in-nisa u bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-Monejmija kibrik inti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u li inti jomna għalik isma tal-talb tagħna, Ġesu twet għalina jkun bniedem bħalna. U Ġesu tija għafrilna d-dubitna, ħarisna minn-nar tal-infern. U ġena kollha speċjal minn dak li għandhom bżonn ta' ħniela tiegħek. Nikkonsidraw li kontemplaw fit-tieni misterju tal-batija u Sidna Ġesu Kristu kien marbut ma' kolonna u flaġellaw. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sardinatek,
ikollu trittijiet kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier, liben l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik isma t-talbtana, Ġesu twetalina, tkun bniedem bħalna. O Ġesu tija filna dubitna, erisna minn nar tal-infern, ħuġġuna l-kolla speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw li kontiblaw fit-tielet misterju tal-batija, meta Ġesu Kristu kien ikun għad bix-xewk. Missirna li inti bismawid għaddes ismek t-tisadnatek, ikollu trittijiet kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmija, kibir-kiddi fost il-nisa, unbidek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija
fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Liban u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u li l-intijom l-arkismat tal-btana, ġessu t-wiet għalina l-kun bniedem bħalna. O ġessu tija fil-na d-dubietna, isna l-nar tal-infern. Ħoġġana l-kolla speċjalment dak li għandu bżon tal-ħnina tijak. Nikkonsidraw nikkontemplok fil-laba misteri u tal-batija, meta sidna Ġesu Kristu kien mobu bis-salib għand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti bis-lawiet għaddes ismek tiġi sadnatek, ikollu tritid kif is-semek da fl-ard. Ħobżina ta' kuljum matina llum. Aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Liban u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u li l-intijom l-arkismat tal-btana, Ġesu t-wiet għalina l-kun bniedem bħalna. O Ġesu tija fil-na d-dubietna, isna l-nar tal-infern. Ħoġġana l-kolla speċjalment dak li għandhom bżonn ta' ħnina tijak. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames l-aħħar misteru meta d-batija, meta Sid Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti bis-lawiet qaddes ismek tiġi sadnatek, ikollu tritid kif is-semek da fl-ard. Ħobżina ta' kuljum matina llum. Aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa bil-dik il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi milja mulejmijak bil-kiddi fost il-nisa
Unbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa unbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa unbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa unbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa unbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa unbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa unbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u li inti jomna kismat tal-tana Ġesu twitgħalina kun bniedem bħalna. O Ġesu tija finna d-dubietna, isna minn nar tal-infern. Ħoġġona mill-ħkola speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultan, ta' ħnina ħajja ħlewa ta' matana. Slima lik. Lekin għajdu li xaħna t-tulfnati u li teva. Li lik t-nedu, aħan nibku, l-ufdana l-bitta dmuħ. Ejja mela avokata tagħna, dawwallina dak lajnej tiegħek ta' ħnina u rina għaldana tulfnamenti l-Ġesu. Frott imbidek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija u ħelwa Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa. Is-sirna li inti bisnawiet jitqaddes ismek li sadnatek, ikollu tritend kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa unbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erbeħ tal-Purgatorju, għati mulej il-mistiq ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Mis-sira eternalla. Ħenna lina. Ibnala li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Dila qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza sebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om tama. Itlob għalina. Om li zet safija. Itlob għalina. Om li zet nadiva. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li soq al-mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Verġni kollok għaqal. Itlob għalina. Verġni tistħoq kull qima. Itlob għalina. Verġni tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Verġni kollok seta. Itlob għalina. Verġni kollok knina. Itlob għalina. Verġni dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-feraħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kawgbu ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-imliktin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana
Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġini, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana nista' mala l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Użarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaluf tallet neħdbit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaluf tallet neħdbit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaluf tallet neħdbit tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom malla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li gawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ u l-ġisem, l-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża dejjem Verġni Marija, nkunu sebħin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talbe San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu itlob għalina, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis d-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla f'qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirtu ħżiena l-oħra li jiġġeraw fid-dinja tal-fin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Snima lik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla f'dalek il-libnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawhem bħala l-aġel adult. Qaddes Giuseppe, kull mistiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalna grazzja lina u l-kuraġġ u ħalisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddissin prettuli tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U għala f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalettina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għad nitolbuk li qimu l-mister tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk nħossu fina bl-qiegħda dak li bħetilna l-fidwa tiegħek, intejxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem għaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza immakulata kondizzjoni tagħha, imbirek it-tluq dorus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe għarus kastissimu tagħha, birek Alla fl-anġel qaddissin kollha tiegħu.